Politiku prominenti fil-Partit Laburista legatament involut f'attentat ta' serqa kbira fuq bank lokali 10 snin ilu. Żvelat dan il-Gazzetta The Sunday Times of Malta fejn tirrapporta din l-informazzjoni ngħatat lill-investigaturi minn Vincent Muscat magħruf bħala il-Koħu. Muscat qed jinżamm arrestat fuq suspett li hu wieħed mit 3 persuni li wettqu l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Koħħu hu wkoll wieħed mis-suspettati ewlenin tal-attentat ta' serqa fuq il-kwartieri tal-Bank HSBC f'Ħallqormi lura fl-2010. F'dan it-tentattiv ta' serqa kienu sparati diversi tiri u żewġ persuni fosthom l-istess Vince Muscat kienu weġġaw. Issa f'tentattiv sabiex jingħata l-maħfra brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Muscat qal lill-investigaturi li lest jidentifika ex uffiċjali fil-Partit Laburista li jen fl-ippjanar ta' din is-serqa. The Sunday Times tirrapporta kif Muscat u l-kompliċi l-oħrajn ingħataw informazzjoni minn ġewwa ta' kif jistgħu jidħlu fil-control room tal-bank, fosthom filmati minn ġewwa li probabbilment inġibdu minn telefon ċellulari. Muscat intwera wkoll 3 cards ta' sigurtà b'kuluri differenti li jagħtu aċċess għal partijiet differenti taċ-ċentru u semma wkoll kif kien se jitqasmu il-flus li eventwalment jinsterqu. Is-sibt waqt intervista fuq stazzjon tar-radju d-deputat Jason Azzopardi li wkoll l-avukat tal-familja Caruana Galizia qal li hemm ministru fil-kabinet attwali ta' Robert Abela li semma minn Vince Muscat li kien involut ma' reat li twettaq snin ilu. The Sunday Times qed tgħid li l-informazzjoni li għandha hi tirreferi għal politiku laburista ieħor li m'għandux jaqsam mal-każ li qed isemmi Jason Azzopardi. Intant waqt il-programm ta' analiżi tal-ġurnali fuq Net Television il-ħadd filgħodu, Jason Azzopardi qal din l-aħħar storja tkompli turi kif Malta hi maħkuma minn żwieġ bejn politiċi korrotti u kriminali. Żwieġ bejn politiċi korrotti u kriminali bla skrupli. Mhux qed nitkellmu kriminali illi jisirqu handbags, snatch and grab. Nitkellmu fuq kriminali illi joqtlu daqsi kieku jiena u inti qegħdin nieħdu tazza ilma. F'pajjiż normali, storja bħal din teżżeż il-gvern u l-Prim Ministru kieku dalgħodu jindirizza n-nazzjon. L-informazzjoni qed joffri il-Koħħu tirreferi għal diversi reati maġġuri li seħħew fl-aħħar 10 snin fosthom omiċidji u serqiet armati bilan li jingħata tnaqqis jew maħfra fir-reati li jinsab mixlibhom. Il-Prim Ministru Robert Abela qatt irid jiddeċiedi dwar jekk tingħatax il-maħfra lil Koħħu, iżda qed jiffaċċja sejħa biex jirrekuża lilu nnifsu minn din id-deċiżjoni hekk kif sar magħruf li l-istess Robert Abela kien l-avukat ta' persuni maħsuba li provdew l-isplussiv li ntuża fil-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia.